Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum nagħmlu it-tifkira ta' San Ġoakkin u Anna, il-ġenituri tal-Verġi Mqazza, kif insejħulhom ukoll in-nanniet ta' Ġesu. Illum nitolbu mod partikolari għal żewġ intenzjonijiet. Għandna nniet illi fi żminijietna għandhom rol importanti fit-trobbija nisranija ta' tfal tal-napotijiet biex bħal San Ġoakkin u Anna ikunu xhieda u għalliema tal-virtujiet l-insara. U l jaħbot ukoll is-60 anniversarju tal-mewt ta' San George Preka nitolbuh għal Malta biex it-talim nisrani li kienet il-karizma tiegħu jiġi mxandar iktar qawwa fi żminijietna. U biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija nitolbu maħfra taħtijietna. Inti oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħnina. Int li rġajt fteħtilna triq tas-sema mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudisa din nofruha in-suffraġġju ta' Marisa Dimek. Nitolbu mulej Alla ta' missirijietna. Int ħtart li San Ġoakkin u Sant'Anna u tajtom il-grazzja li minnhom titwilet ibnek magħmul bniedem. Bittal tagħhom għamel li aħna niksbu is-salvazzjoni li jintwett lill-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan qal il-mulej: għajnejja xerdu dmuħ lejlu nar bla qiegħda, għax ix-xebba bint il-poplu tiegħi ħadet daqqa kbira u tfarket, ġerħa bla vejqan ġarbet. Jien noħroġ fir-raba, hemm insib il-mejtin bix-xapla. Jekk nidħol fil-belt, insib il-mifnija bil-ġuħ, għax imqar il-profeta u l-qassis jiġġerrew mitlufin fil-pajjiż. Tlaqt int il-Ġuda għal kollox, smellejt int il-Sijon, għal is-sawtuna bla ma hemm fejqan għalina. Stennejna islim u m'għandna ebda risq, żmien il-fejqan u warana imwerwra. Aħna nafu mulej bid-nubietna, bil-ħażen ta' missirijietna għax nibna kontrik. Minħabba fismek tiċħadnix, tkażbarx it-tron tal-glorja tiegħek, ftakar, tiksirx il-patt li għamilt magħna. Hemm xi ħadd fost l-allat firħa ta' ġnus li jista' jibgħat ix-xita, jew jistgħu jagħtu weħidhom ismewwiet gliegel ta' ilma, mhux int mulej Alla tagħna, fik it-tama tagħna għax int għamilt dan kollu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, fġeħ is-sebħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Fġeħ is-sebħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Tiftakarninix ħtijiet tal-imoddi fit-texejja u ta' amana bil-ħniena għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Ngħidu flimkien, fġeħ is-sebħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Ejna o Alla Salvatur tagħna, fġeħ is-sebħ tal-isem tiegħek eħlisna u waħfrilna dnubietna minħabba fl-isem tiegħek. Ngħidu flimkien, fġeħ is-sebħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Ħajasal quddiemek l-fliq mjassar tagħna fil-kobor ta' qawwietek salva l dawk li huma għall-mewt. Ngħidu flimkien, fġeħ is-sebħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Waħna il-poplu tiegħek bil-merħla tal-mera tiegħek. Niżuk ħajra l dejjem minn żmien għal żmien inxandru it-tifħir tiegħek. Fġeħ is-sebħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Inqumu bil-wifqa Alleluja, Alleluja. Iż-żarrija hija il-kelma ta' Alla. Dak li jiżra iż-żerrija huwa Kristu. Kull ma jsibu għadu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-disċipli tiegħu u qalulu: fissrilna il-parabola tas-sikrana fil-għalqa. U weġibhom: dak li jiżra żerrija tajba huwa bil-bniedem. L-għalqa hija d-dinja, iż-żerrija tajba huma wlied is-saltna, is-sikrana huma wlied il-ħażen, u l-għadu li żera huwa x-xitan. Il-ħsad ifisser tmiem id-dinja, il-ħassada l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fit-tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u huma jiġbru barra s-saltna tiegħu kull ma jiġi fit-tixkil u kull ma min jagħmel il-ħażen u jixtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u teżiż ta' snien. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejh ħajisma' il-kelma tal-mulej. Min huma San Ġwakkin u Anna? Aħna nafuhom bħala
in-nannet ta' Ġesu u hekku. Però min kienu sewwa ftit li nafu fuqhom għaliex fil-Vanġeli m'għandna xejn miktub fuqhom, imma f'xi Vanġelu ipokrifa hemm diskrizzjonijiet. U x'jgħidu? Jgħidu li dawn kienu nies twajba u naħseb Alla ma setax jippermetti il-Verġni Marija u missiera ma jkunux koppja eżemplari fil-reliġjon ludija tagħhom. U bid-devozzjoni u bil-fidi tagħhom lejn il-mulej rawmu lill-Verġni Marija. Anke jekk id-don ta' twelid ta' Marija sar b'mod mirakolus għaliex Sant'Anna San Ġoakkin kellhom il-Marija fl-età adulta xieħa kważi. Imma dawn huma s-sinjali tal-mulej. U allura x'eżempju ta' nieħdu minn din il-koppja? L-ewwel nett li niftakru wkoll illi id-devozzjoni lejn Sant'Anna bdiet fit-tieni sekolu fil-Knisja tal-Vant, mentri fil-Knisja tal-Punent jiġifieri mar-Ruma bdiet fis-6 sekoli. U mbagħad id-devozzjoni kibret mhux biss lejn Sant'Anna kif ħafna drabi aħna nafuha, imma wkoll lejn San Ġoakkin u Anna. U l-Papa f'din l-okkażjoni ta' dawn il-qaddisin iddikjara ġurnata tan-nanniet. U għalhekk bqgħetilkom fil-bidu tal-Qudiesa tajjeb illi intom nanniet issaħħu l-fidi tagħkom, l-għaqda tagħkom ma' Kristu biex tkunu pedamenti sodi għal-nepotijiet tagħkom. Għax illum fis-soċjetà tagħna kif smajna fil-Vanġelu hawn ħafna sikrana, hawn ħafna ħażen minn dejjem kien. Għax ix-xitan mill-bidu nett rid ifixkel il-bniedem li jkun maqut ma' Alla. U Ġesu u jfisser din il-parabola li kellu nisimgħu l-bieraħ fejn is-sikrana telet u nibtet mal-żera, mal-qamħ. U rridu jaqtaw kollox id-disċipli biex jeliminaw il-ħażin. Imma dan ma jistax ikun. Allura hekk Ġesu wissihom illi dak li jsir kemm fit-tajjeb u kemm fil-ħażin qatt nagħtu kont tiegħu. U jien nixtieq illi forsi ħafna minna kienu nibżgħu ngħidu noqogħdu attenti biex ma mmorrux l-infern. Forsi hemm bżonn nagħmlu raġunament differenti. Ngħixu sewwa, ngħixu tajjeb biex kif smajna fil-Vanġeli il-ġusti jisiru jiddu bħax-xemx għax triqatna hija lejn is-sema, id-destin tagħna, il-port tagħna huwa l-ġenna. U għalhekk iridu naħdmu għax jekk ngħixu tajjeb nevitaw kull tentazzjoni li jista' l-ispirtu tal-ħażen itellifna. Għalhekk kif kien jgħallem anke Don George Preka li llum jaħbad is-60 anniversarju tiegħu, nitalmu li l-imħabba ta' Alla lejna hija immensa u l-imħabba ma nistgħux ma ngħixuhiex billi nerġgħu nagħtuha. U kif nagħtuha lill-mulej l-imħabba tagħna? Billi ngħixu bħal Sant'Anna San Ġoakkin, bħal Marija, bħal qaddis l-oħra, ngħixu il-kelma tal-Alla, ngħixu t-talint ta' Kristu. Għax min hu maqut ma' Alla jirbaħ kull ħażen. U din hija it-triq tal-qudusija tagħna li nemmnu fi Kristu, nemmnu fil-kelma tiegħu, jagħtina l-qawwa tal-Ispiritu Santu tiegħu biex ngħixuha. Għalhekk bl-interċessjoni ta' dawn il-qaddisin inkomplu l-Qudiesa u insaħħu l-għaqda tagħna mal-mulej. U bil-wifqa u
ħuti it-talba tagħna tingħaqad ma' dik tal-Knisja li fid-dinja kollha tiċċelebra u tġeddet il-misterju tal-mewt u l-għalwien ta' Kristu. Flimkien miegħu nerfgħu lejn Alla l-Mister it-talbiet tagħna. Sabiex il-komunità Nisranija, jiġifieri l-Knisja, mejjuna mill-Ispirtu tas-sewwa taraf tilqa u tivvalorizza kull ma hu tajjeb u tgħix dak li hu ġust nitolbu. Sabiex dawk li huma responsabbli mill-opinjoni pubblika, speċjalment il-kapijiet tan-nazzjonijiet, jgħinu lin-nies jikbru billi jedukawhom biex ikunu kapaċi jarfu it-tajjeb mill-ħażin nitolbu. Sabiex dawk li qegħdin ibagħtu minħabba l-ħażen tal-oħrajn, xi ġustizzi, xi azzjonijiet ħżina, jiltaqgħu ma' dak in-nies twajba li jarfu jdawruhom u jimlewhom b'kuraġġ nitolbu. Talba partikolari għall Papa dan il-vjaġġ partikolari li qed jagħmel fil-Kanada fejn qiegħed jitlob maħfra għall-iżbalji ta' ċerti istituzzjonijiet reliġjużi biex b'din is-sinjal ta' rikonċiljazzjoni tingħaqad iktar u tintaraf iktar l-għaqda fil-Knisja nitolbu. Għalina l-koll hawnhekk biex fuq l-eżempju ta' San Ġokkin ngħixu l-ispirtu familjari tagħna skont it-tagħlim tagħhom nitolbu. Fl-aħħar iresqu wkoll it-tal personali tagħna. U Alla twajjeb u ħanin, għatina l-ispirtu għaddis tiegħek biex narfu nilbħu lik tal-providenza tiegħek f'kull ġajja ta' ħajjitna sa ma jkollux isib il-milla tiegħu fi Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu missieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs, ix-xogħol tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Mister ta' kollox, il-mulej. Il-għamulej dal-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għatina sehem fil-barka li jint wett lill-Abraham u lill-Mislu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier Qaddis, Alla ta' dejjem tifsa kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qaddisin fis-sema u l-ġeħ li inti tajthom għall-merti tagħhom u ġeħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempju ta' ħajjithom u llum bl-eżempju ta' San Ġakkwinu u Anna u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-tal tagħhom. U aħna imdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalb qawwija niġġu triq li għandna qudiemu biex niksbu magħhom il-kuruna tas-seb minsuġa minn wart li qatt ma jibiddel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin intennu l-innu ta' tifħim waqt li bil-qima intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis
mulej Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejrinata biex minn rajħ ibati ħal-ħofs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u għal. Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għaliku u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulej inxamdu bil-ferqa. Għalek aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni, u radurek ħajra xoġbuk til-għana għal u dimek biex naħduk. U mitċokoltani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-poplu l-Istrani kollu. Ftakar fil-qaddeja tiegħek Marisa Demek li jogħġbok issejħilha għandek minn id-dinja. Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Joaquin u Anna u l-qaddisin kollha, San Ġorġ Preka, li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. F'din it-talba tal-missierna illum nixtieq li naqdu u nħossu in-nannet tagħna u intom nannet li din tieħdu sem jew hawnhekk jew permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni li naqdu biex in-nannet ikunu dik il-figura tal-missier li huwa imħabba biex b'imħabbithom juru l-imħabba ta' Alla. U għalhekk ngħidu flimkien. Missierna li jinti f'ismawek jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jidda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħalniex fid-ġrib iżda għalizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħina tiegħek il-paċi li żmina, biex ikunu jilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu b'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jneħħi d-nubet ta' dinja.
ħenni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. faħru l-mulej u nejdu grazzi Signor Alla, gloria al-Missija li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu, u Alla, intrit li jibnek il-wahdini jitwilet mill-bnedmin biex bisteru tal-aġeb il-bnedmin jieħdu tweli ġdid minnek fit-tiba tijek ħares
lil dawk li inti titma' bil-ħobs ta' uled u għaddishom bl-Ispiritu ta' adozzjoni bi Kristu Sidna. Għandna avviż laqgħa ta' talb fis-santwarju ta' Pinu fl-okkażjoni ta' 18-il sena mill-mewt tal-qaddej Alla Dun Michel Attard. Nhar il-ġimgħa 29 ta' Lulju hawnhekk fit-8 ta' filgħaxija Mons Isqof Anton Tewma imexxi ċelebrazzjoni li għalija huma mistiedna is-saċerdoti u l-poplu kollu. Is-sibt imbagħad jum l-anniversarju tal-mewt ta' Dun Michel Attard wara l-qoddisa ta' 8:09 li tiġi ċelebrata minn rettur dwar bl-omelija dwar Dun Michel, wara tibda l-adorazzjoni li tibqa' sejra sa nofsinhar. L-adorazzjoni ssir fil-silenzju u jkun hemm fuljetti bi ħsibijiet ta' Dun Michel għar-riflessjoni personali. U għandna wkoll x'kien jgħid Dun Michel. Ta' Pinu huwa post speċjali għaliex waqt li l-knejjes u l-parroċċi kienu missierijietna li jażlu fejn jibnew, ta' Pinu għażlitu il-Madonna biex minn hemm hija turina kemm tħobbna. Għalhekk min jista' jieħu sehem din l-okkażjoni. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.